Fi kliem il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem kellna konferm oħra kif il-politika għal tal-qalba taqdi biss lil ħbieb ta' Roberta Bela. Dan meta ħarġet sejħa għal pożizzjoni ta' Chief Officer Land Enforcement fih dan it-Transport Malta meta diġà ntażlet persuna li hija qrib ħafna ta' Roberta Bela. Il-persuna magħżula għal dan l-irwol, Patrick Pollacco, huwa persuna li kien direttament involut biex inxtraw ir-ribs il-ġodda tal-infurzar li swew aktar minn 900,000 euro u li kienu ċertifikati li ma jistawx ibaħru. U għalhekk il-mod kif saret l-għażla kif fisser il-Partit Nazzjonalista huwa abbużiv għall-aħħar. Fi staqarrija maħruġa mid-deputati Adrian Delija u Ivan Castillo intqal illi issa sar magħruf ukoll li dawn il-bastimenti tal-infurzar tħallew taħt tinda wara li ntbagħtu lura mit-tiswijiet u b'kollox spiċċaw swew 1,200,000 euro għalkemm dawn għadhom sal-lum ma jistawx jintużaw. Il-Partit Nazzjonalista jistenna li min kien involutu f'dan it-tender maħmuġ bit-berbiq ta' flus il-poplu f'ammont ta' aktar minn 1,200,000 euro jiġi investigat u mhux premjat. U l-Ministru Aron Farrugia għandu jwieġeb għat-taħwid bla rażan fih dan Transport Malta. Dan fil-waqt li d-Dipartiment tal-Kuntratti għandu jibda l-investigazzjoni minnu fih. Fuq il-medja soċjali d-deputat Adrian Delija staqsa wkoll il-Ministru Aron Farrugia jekk jistax jikkonferma li Patrick Pollacco kienx ukoll fuq il-bord tal-għażla tal-istess tender fil-waqt li staqsa wkoll qala l-offerta li rebħet it-tender ġiet aċċettata abbużivament u illegalment wara l-ħin tal-eluq. Adrian Delija insista li jekk dawn l-akkużi kollha jiġu konfermati, allura l-Ministru Aron Farrugia m'għandux triq oħra ħlief li jirreżenja.